il-kamp tal-edukazzjoni bħalissa ħares lejn żviluppi interessanti li ġew ġiġa negozjati fil-ftehim li sar f'Diċembru li għadda mal-Gvern u l-MUT. U kien imississa li dawn tibdiliet li qed isiru fil-kamp tal-edukazzjoni wkoll jiġu adattati għall-kamp tal-iskejjel tal-Knisja. Fil-waqt li aħna mxejna fuq il-ftehim li sar bejn l-MUT u l-Gvern, kellna wkoll preservajna wkoll li jkollna adattament ukoll għall-iskejjel tal-Knisja. Ħallejna ċertu flessibilità u ċertu possibilità biex ċertu aspetti tal-iskejjel tal-Knisja jibqgħu hemmhekk. Pereżempju l-kalendarju partikolari ta' kull skola, fil-waqt li tajna attenzjoni wkoll li nieħdu intu konsiderazzjoni il-dati komuni. Pereżempju għamilna żvilupp fejn il-festa il-vaganzi ta' Novembru flok barra l-ewwel u t-tieni ta' Novembru jkunu komuni għal kulħadd anke t-tielet ġurnata tkun komuni għal kulħadd vantaġġ ħafna talba li kellna wkoll mingħand il-pubbliku ġenerali. Ħadna wkoll intu konsiderazzjoni t-tibdil li ħajsir fl-eżamijiet. Bħalissa qed isir tibdil u hemm anzi l-Gvern diġà ddeċida li fl-iskejjel tal-Istat ma jkunx hemm l-eżamijiet ta' nofs is-sena, però l-iskejjel tal-Knisja xtaqu li kollhom ftit l-għażla jekk ikomplux bl-eżamijiet ta' nofs is-sena jew imorrux għal continuous assessment. U bilna li konna ftehim ċar fejn jew wieħed skola tażel waħda jew tażel l-oħra. Nittamaw li dan ukoll ikonna progress u żvilupp anke fuq dan l-aspett tal-eżamijiet. Għandna wkoll aspetti oħra dwar dettalji oħra dwar il-karti tal-eżamijiet li wasalna l-qbil dwarhom u anke dwar il-Prize Days u l-Parents Days fejn nħalqu ċertu parametri biex kulħadd ikun jaf daqsxejn fejn huma kemm l-allima u anke l-ġenituri u ftehmna wkoll li kull sena nibdew nippubblikaw il-kalendarju tal-attivitajiet ta' matul is-sena biex kemm l-allima u kemm il-ġenituri u l-istudenti kulħadd ikun jaf fejn hu. Grazzi, nsemmilkom. Ħanibda bir-ringrazzjamenti l-ewwel nett, ovvjament l-eċċellenza tiegħu l-Arċisqof, Father Charles, flimkien ovvjament ma' sħabi, Norman, Carmen, Helene, u ma' sħabna wkoll ta' segretarjat, ġifier Roseanne, Ian, Father Eric, Father Jimmy u Annalisa. Dawn kienu negozjati li għalina huma importanti ħafna huwa fil-fatt dal-ftehim, l-ewwel ftehim li sar mal-Knisja kien madwar 30 sena ilu u aħna bħala MUT bqajna inġeddu u nirvedu l-ftehim minn żmien għal żmien. U wasalna issa bi ftehim kollettiv ġdid li aħna naħarsu lejh bħala għodda importanti ħafna kemm għall-iskejjel kif ukoll għall-edukaturi u finalment għall-istudenti għax aħna kull ma nagħmlu huwa biex finalment jissarraf taġid għall-istudenti. Dak huwa lan ewlieni tagħna u għandu jibqa' dak lan. Dan il-ftehim l-importanza tiegħu huwa li indirizza vacuum li nħoloq. Il-vacuum inħoloq meta aħna għamilna il-ftehim mal-Istat, il-ftehim settorali u kien hemm gap ta' madwar 6-7 xhur qabel ma eventwalment issa wasalna dal-ftehim. Huwa importanti għalina ħafna li dan il-gap kemm jista' jkun jitnaqqas. Jiġifieri kienet anke wegħda min-naħa tagħna bħala tmexxija tal-MUT li kemm jista' jkun il-ftehim settorali u l-ftehim kollettiv mal-Knisja nagħmluh kemm jista' jkun flimkien u fil-fatt żammejna l-inqas perjodu possibbli. Ovvjament dejjem ikollok xi ċirkustanzi ta' tirki-trakki li jiddilejew l-affarijiet bħalma kellna dejjem, imma irda tajba dejjem hemm kienet kemm min-naħa tagħna u kemm min-naħa tas-segretarjat u t-tim tan-negozjati. Biex inżid xi ħaġa mal-Father Charles, finalment dan huwa ftehim li qed iħares lejn kundizzjonijiet tax-xogħol li huma mtejba u li issa huma issiġillati f'dal ftehim għaliex aħna tinħarsu lejn ftehim li qed jadotta mudelli li ħdimna fl-iskejjel tal-Istat, però qed jimxu wkoll lil minnhom. U kif qal Father Charles tajjeb finalment irridu nħarsu lejn realtà wkoll tal-iskejjel tal-Knisja, realtà li hija għandha varjazzjonijiet ukoll sinifikattivi huma importanti għax daw jagħmluhom l-iskejjel li huma u aħna ma rridniex assolutament inxekklu dak, imma minnaħa l-oħra ridna li jkun hemm parametri ċari għall-membri tagħna. Aħna ridna li l-membri tagħna jkunu jafu fejn qegħdin biex finalment aħna kemm aħna u kemm is-segretarjat u kemm ovvjament min qed jamministra l-iskejjel ikun jaf eżattament fuq ix qiegħed jaħdem. Jien ovvjament nawgura li dal-ftehim finalment jiġi implementat skont kif mixtieq u ħanku qegħdin naħdmu ħafna issa fuq l-implementazzjoni u nawgura li jissarraf aktar ġid għall-istudenti tagħna. Grazzi. Jiena nieħu l-opportunità biex nirringrazzja
li t-tim li negozja dan il-ftehim kollettiv u nixtieqnu l-opportunità biex nagħmel żewġ punti osra imma li nħossu ma importanti ħafna. L-ewwel nett l-apprezzament tiegħi u tal-Knisja f'Malta għax-xogħol li għamlu l-għalliema kemm fl-iskejjel tal-Knisja kif ukoll fl-iskejjel kollha f'Malta, indipendenti u statali. Nħoss li r-rwol tal-għalliema huwa rwol essenzjali għal formazzjoni taċ-ċittadini huwa wkoll rwol li għandu bżonn jiġi rispettat għaliex meta l-istudenti tagħna jitalmu jirrispettaw lill-għalliema tagħhom qed jitalmu lezzjoni importanti fil-proċess ta' soċjalizzazzjoni. Qed jitalmu li l-soċjetà għandha bżonn gwida u li inti titgħallem tirrispetta qed titgħallem ukoll prinċipju importanti taċ-ċiviltà. Nixtieq ukoll li nsellem lill-għalliema bis-sagrifiċċji kollha li għamlu biex jippreparaw għal ħidma tagħhom konkreta u b'mod speċjali bl-interess uman li jieħdu fl-istudenti tagħna. Jiena għandi esperjenza diretta u nisma' wkoll esperjenzi pożittivi ħafna tal-għalliema li meta jiltaqgħu mal-istudenti jirrifjutaw li jaraw fihom numru imma jaraw fihom persuni li għandhom bżonn attenzjoni partikolari. U dan nixtieq insellem il-professjoni tat-teachers għal dan il-kontribut għal well-being għal ġid tal-istudenti tagħna. Nixtieq ukoll nieħu l-opportunità biex nirringrazzja lill-MUT, nirringrazzja wkoll lis-segretarjat tal-Edukazzjoni Kattolika għax-xogħol kbir fin-negozjat ta' dan il-collective agreement. Kif qal il-President tal-MUT, hemm bżonn li issa li wasalna għal ftehim wieħed jaħdmu b'sens ta' rieda tajba. U inħoss li wara kull ftehim li hawnhekk hemm id-dinjità u drittijiet tat-teachers li huma wara kollox imsejħin biex jieħdu ħsieb l-aħjar ġid tal-istudenti. U jiena din il-motivazzjoni li semma kemm il-darba il-President mhux biss tolqotni imma nixtieq infaħħara, infakkara u nippromovuha flimkien. L-aħħar punt li xtaqt nagħmel huwa li ħadd pjaċir ninnota naf li negozjati qatt ma huma faċli u lanqas kienu faċli din id-darba, imma wasalna wkoll biex inkomplu nirrispettaw l-identità u l-awtonomija tal-iskejjel tal-Knisja li huma fihom infushom immexxija minn karizmi differenti, minn kongregazzjonijiet reliġjużi li għandhom storja partikolari, għandhom spiritualità partikolari, imma jieħdu minn nixxija waħda. Nixxija hija litos kattoliku li wara kollox iħares lejn l-istudent bħala persuna umana bid-dinjità tagħha u li ħares lejn l-edukazzjoni bħala edukazzjoni fl-imħabba u fil-libertà. Edukazzjoni allura li se tkun kontribut kbir għad-demokrazija f'kull pajjiż għaliex id-demokrazija tinbena fuq id-dinjità tal-persuna, fuq il-libertà tal-għażliet u fuq kollox fuq l-impenn għal ġid komuni li fil-konkret huwa espressjoni sabiħa tal-imħabba. Nirringrazzjakom u ngħaddu għall-firma ħalli dal-imbirek ftehim ikun tassew is-siġiljat. Nirringrazzjakom ilkoll. Mela, id-data nagħmluha tal-lum mhux veru, President. Mr. Norman Gregg.
Nistiden il-membri tal-MUT u tas-segretarjat tar-ritratt. Mela li, grazzi. U aħna nistgħu wkoll niskambjaw. Soltu, ġifieri.